Kundanna ċara mill-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa għal femiċidju li seħ il-ħadd li għadda meta mara ta' żewġ titfal ġiet aggredita b'daqqiet ta' sikkina fonqa u f'wiċċha. Permezz ta' stqarrija l-Kunsill qal li sfortunatament il-mara għadha vittma waqt li l-politiċi flok qed jaħdmu biex iħarsu l dawk vulnerabbli qed ifittxu li jitfgħu posts riċiklati fuq il-midja soċjali. Il-Kunsill tan-Nisa appella biex tittieħed azzjoni u azzjoni mhux permezz ta' stqarrijiet iżda li tħares lil mara vulnerabbli. L-istqarrija tal-Kunsill tan-Nisa tgħid li hemm bżonn li jitniedu kampanji edukattivi fl-iskejjel, fil-midja soċjali u fuq il-postijiet tax-xogħol kontra il-vjolenza fil-konfront tan-nisa. F'Malta hawn il-ħtieġa wkoll li dawk li jkunu vittmi ta' dawn l-attakki isibu s-sapport u l-assistenza. Jeħtieġ ukoll li f'pajjiżna jistudjar li jagħtu kenn lill-vittmi nisa u anki lil uliedhom. Il-Kunsill tenna li hawn l-ħtieġa li rapporti ta' nisa li qed ikunu abbużati msawta jittieħdu b'serjetà u jekk il-liġi mhux tħares il-vulnerabbli mela jsiru l-emendi neċessarji biex il-liġi tħares lil dawk vulnerabbli. Intant tul il-jum kien hemm stqarrija anki mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' Social Workers fejn elenkat numru ta' punti li anki saru mill-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa. Fost l-oħrajn l-assoċjazzjoni qalet li hemm il-ħtieġa li ssir aktar ħidma fejn ikun hawn aktar għarfien ta' x'inhi relazzjoni tajba bejn il-koppja, li jkun hawn aktar fondi għal programmi għal dawk li huma vittmi u għal dawk li wettqu l-vjolenza. L-assoċjazzjoni qalet li x-xogħol li jagħmlu social workers ħafna drabi ma jkunx apprezzat u għalhekk jeħtieġ li tissokta l-ħidma f'dan is-settur biex din il-vokazzjoni tkompli tissaħħaħ.